Hemm bżonn ta' ħafna aktar investiment fl-iskejjel fir-rigward ta' tfal b'diżabilità. Ħsieb komuni minn dawk kollha li tnejn filgħaxija kienu l-mistiedna ta' Robert Cremona waqt il-programm Let Life f'diskussjoni li ffukat fuq it-tfal b'diżabilità. Markita Mangiafico, President tal-Għaqda Ġenituri Persuni b'Diżabilità, kif ukoll om ta' tifel b'kundizzjoni severa, qalt li sfortunatament mhux faċli fl-iskejjel issib biżżejjed professjonisti. Konsegwenza ta' dan, ħafna ġenituri qed ikollhom jirrikorru għal terapija wara l-ħin tal-iskola li jfisser flus u skariġġ ta' ġiri. Hija sostnit li rridu nibqgħu ninvestu fil-professjonisti u fis-servizz li jingħataw lill-familji waqt li l-persuni b'diżabilità jibqgħu jgħixu fil-komunità. Hemmhekk huwa posthom u allura s-soċjetà trid tagħmel il-parti tagħha, l-professjonisti jridu jagħmlu l-parti tagħha, l-gvern irid jagħmel il-parti tiegħu, kulħadd għandu parti xi jagħmel. Jekk mhux kulħadd ħajimxi flimkien fiha l-ħaġa bl-stakeholders, jiġifieri kif qegħdin aħna hawnhekk illum l-involviment tagħna x'aħna rridu nkunu nafu li jkollok persuna illi tikkwalifika u ħadet id-degree u forsi ma tkunx verament misset fuq dak li jkun hemm. Min-naħa tagħha, Valerie Brinkat mill-Assoċjazzjoni Ġenituri Tfal bl-Awtiżmu u li hija om ta' 3 tfal bl-awtiżmu għalt li hemm bżonn ta' ħafna aktar għarfien fuq din il-kundizzjoni u li tfal ikollhom lil min jifhimhom. Hija wrid itħassib tagħha li hawn nuqqas ta' occupational therapist fl-iskejjel. Jiena studenta tal-OT ta' 4 sena u nosserva kemm hawn bżonn li jkun hawn occupational therapist f'kull skola. Maħna r-rol tagħna huwa li nipprovdu li we enable the child ngħidula, jiġifieri f'kollox li jkun parti minn dak li jkun għaddej madwaru li jkun qed jipparteċipa jekk ma jistax jipparteċipa bħal tfal oħrajn imma jkunu qegħdin nagħmlu l-adaptations li hemm bżonn biex ikun jista' jipparteċipa daqs oħrajn bil-potenzjal kollu li għandu. Joanna Taylor, om ta' tifel li għandu problemi bismieħ, tkellmet dwar nuqqas ta' riżorsi fl-iskejjel kif ukoll fuq il-fatt li jeżistu diversi nuqqasijiet fl-istruttura ta' dawn l-iskejjel li ħafna minnhom ilhom mibnija għal 20 ta' snin. Li rridu nagħmlu l-iskejjel accessible għal dawn it-tfal. Billi nagħmlu lift u rampa mhix accessibility. L-accessibility tkun ippjanata mill-bidu sal-aħħar u meta nagħmlu skola ġdida għandna nippjanawha mal-associations għax aħna nafu x'għandna bżonn. Min-naħa tagħha Marija Dekwara, kelliema tal-oppożizzjoni għal dan is-settur, sostnit li hemm neċessità kbira ta' servizzi li għandhom bżonn dawn il-persuni. Dawn it-tfal għandhom ikunu aktar inklużi fis-soċjetà, ħalli l-ġenituri tagħhom ikollhom moħħhom aktar mistrieħ li meta jiġu nieqsa huma ikun hemm min jieħu ħsiebhom u jkunu parti mill-komunità. Hija temmet tgħid li fil-baġit tas-sena d-dieħla ma hemm ebda inizjattiva ġdida li tgħin lil dawn il-familji.